Meta kien mistieden waqt il-programm Perspettivi fuq Net Television, l-Inġinier Arthur Chantar qal illi hu ma jaqbilx ma dak li qed jingħad mill-Gvern li l-falliment tal-kejbils ta' taħt l-art huwa kkawżat mir-radjazzjoni solari fuq it-tarmak. L-inġinier jispjega li meta tqiegħed kejbil metru taħt l-art, it-temperatura ta' bejn 22 u 25 grad Celsius hija pjuttost kostanti u indipendenti mir-radjazzjoni u temperatura tal-arja ta' fuq. Fil-fatt, is-sħana madwar il-kejbil hija sħana ġenerata mill-kejbil stess bl-overload għaliex meta jiġi overloaded il-kejbil jisħon u letteralment jinħaraq. Argument li waqqa għal kollox ir-retorika li ilu jirrepeti l-Gvern għal ġimgħa u nofs. Meta tkejbil jitqiegħed metru taħt l-art, it-temperatura hija pjuttost konstanti u indipendenti mir-radjazzjoni u t-temperatura tal-arja ta' fuq. ċirka f'pajjiżna it-temperatura metru l-isfel mill-art tkun statika, tkun fissa bejn 22 u 25 grad Celsius u tiqpa' hemm. Jekk hemm sħana fil-madwar hija sħana li ġenerata mill-kejbil stess. Arthur Chantar sostna li waħda mill-kawżi prinċipali tal-fallimenti fil-kejbils hija l-iżvilupp qawwi f'ċertu postijiet fejn titwaqqa dar u minfloka jittella blokk ta' 6 appartamenti u allura filli kellek dar fejn jgħixu 3 jew 4 min-nies u issa għandek 6 appartamenti b'6 services fejn qed jgħixu 20 ruħ. B'hekk ikun hemm bżonn aktar kurrent mill-kejbils minn qabel. B'riżultat ta' dan, in-netwerk jiġi overloaded u jkun hemm wisq kurrent milli jifilħu jġorru l-kejbils. Żewġ fatturi oħra li semma l-Inġinier Chantar huma l-mechanical damage u l-kwalità tal-kejbils u l-ġonot. Dan fil-waqt li saħaq li l-argument li ġonta tfalli minħabba sħana ma jreġġix minħabba l-fatt li l-istess ġonot isiru billi tintuża f'jamma. Arthur Chantar propona li jsir re-engineering tad distribution network, pjan nazzjonali ta' kif se jitwettaq, forecasts għal tal-anqas 15-20 sena kif ukoll investiment f'materjali ta' kwalità, filwaqt li jinsista fuq il-bżonn tat-tieni interconnector biex pajjiżna ma jispiċċax f'qagħda aktar kritika, proġett li l-Partit Nazzjonalista ilu jitkellem fuq snin sħaħ. Irrid isir re-engineering tad distribution network, isir pjan nazzjonali kif se jitwettaq, forecast għal tal-anqas loads li huma forecast għal 15-20 sena li ġejjin biex dak li ġara f'dawn l-aħħar snin ma jirrepetix ruħu u importanti illi daw il-pjanijiet jiġu reveduti skont il-bini li kun qed isir. L-Inġinier Chantar temm bl-appell il-Gvern biex iħalli il-professjonisti jaħdmu. L-aħħar punt ħallu lill-enġiniera jaħdmu ikollhom l-amministrazzjoni kif ukoll il-Ministri tal-Gvern fiduċja fil-enġiniera ħalluhom jaħdmu biex jagħmlu x-xogħol tagħhom għax li hu bżonn għal fejda tal-pajjiż. Infakkar li fuq l-elettriku jiddependi id-dawl u l-produzzjoni tal-ilma. Aħna fil-pajjiż tagħna skont informazzjoni li għandi, storage capacity kif tfalli l-elettriku għal ċerta tul ta' żmien, storage tal-ilma fil-pajjiż għandna biss għal xi 4 ijiem. Ruth Zammit għal Net News.